Tafx qed ngħid nens x'għamilt li qed ngħid. Għax issa min jafx qegħdin jistennew dawn. Wara introduzzjoni bħal dejk. L-ewwel qed insellmilkom mill-qalb, eċċellenzi, nsellem lilkom persuni distinti, b'mod speċjali permettuli nirringrazzja lill-uffiċjali kollha ta' tribunali. Nirringrazzjakom mill-qalb kemm tagħna ta' Għawdex, grazzi mill-qalb tax-xogħol li tagħmlu. Jiena sempliċement iġibuli kollox biex niffirma, allura kif ukoll it-tribunali tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Grazzi mill-qalb. Se naqsam magħkom esperjenza sempliċi. Però nixtieq li qabel ma nibda nixtieq insellem il-memorja ta' Father Charles Vella illi kien pionier f'din il-ħidma. U kien interessanti għax qabel ma l-istess dokumenti tal-Knisja, dokumenti uffiċjali, ipproponew jew aħjar talbu lill-konferenzi episkopali biex jorganizzaw u jistrutturaw tħejjija denja tal-arajjes huma u deħlejn għal din l-avventura, din l-esperjenza marbuta mas sakrament ta' żwieġ, diġà qabel dan kollu Monsignor Vella kien ippreveda, ippjana u beda jwettaq, mhux biss f'Malta imma wkoll barra minn Malta. Permettuli wkoll insellem il-ħidma kbira li jagħmel il-moviment ta' Kana u li anki aħna bħala djoċesi gawdejna ħafna minnu għal tant snin. L-esperjenza li se nirrakkonta bdiet madwar 12-13 sen ilu meta l-Isqof Mario Grech illum kardinal talabni biex nieħu ħsieb inkun responsabbli tal-pastorali familjari. Niftakar dakinhar tgħodux tħarsu lejn il-karti, ġifieri mhux sendum daqs kemm hawn karti ta' xi is-soltu meta jitla' xi ħadd jagħmel talk l-ewwel inħares lejn il-mazz tal-karti ngħid ġejja tagħna, imma mhux sendum daqshekk serħu rasku, ġifieri naqta' fil-qasir. Dakinhar niftakar jien kont għadni kif l-estate minn rettur fis-seminarju u kont għadni ġej lura minn Iżrael u konna miftehmin li ser nibatu lil saċerdot żagħżugħ Father Joshua Muscat biex jaħdem jistudja l-pastorali familjari imbagħad jiġi Għawdex u jieħu responsabilità tagħha. U Father Joshua Muscat il-bambejn il-mulej sejjaħlu kmiena ħafna ħdejh u allura l-Isqof Mario Grech kien talabni biex nidħol jien għal din ir-responsabilità. Ġifieri kienet xi ħaġa kombinazzjoni kbira, insomma forsi fil-klim tagħna, imma kienet sejħa min naħa ta' Alla għalija u għal dawk kollha li kienu se jaħdmu miegħi. Li għamilna kien li niftakar jien kont sejjaħt ftit koppji minn arajjes, cross-section tal-koppji kollha li bewwieħed ieħor kellna fid-Djoċesi ta' Għawdex, arajjes fil-bidunet namrati pratikament, arajjes li kien ilhom żgħażagħ li kienu se jidħlu għall-avventura ta' żwieġ, koppji li kienu għadhom qed jiżżewġu, koppji ta' 10 snin, insomma, saħansitra persuni separati u persuni anki poġġuti. Jiġifieri dawk ngħidulhom poġġuti biex niftehmu malajr f'relazzjoni il-barra miż-żwieġ. Iltqajna għal iktar minn darba u l-mistoqsija kienet waħda. X'tgħidulna dwar it-tħejja li kellkom intom għaż-żwieġ? X'tipproponu biex din it-tħejja li kellkom tkun aħjar għal dawk ta' wrajkom? Għamilna brainstorming għal diversi ġimgħat, inġabar ħafna materjal, dan il-materjal imbagħad badnieh u flimkien ma' grupp jinsejjaħtlu ta' esperti, wieħed minnhom jekk tiftakar kont int Monsiru Zammit, kont għadek Arċipriet il-Qala, il-Qala iva l-Qala. Iltqajna flimkien u ippruvajna narblu ftit, nirriflettu ftit fuq dan il-materjal kollu. Sintendi minn dan il-materjal wara diversi laqat fost fil-grupp kien hemm psikjatra, żewġ saċerdoti psikoloġi, kien hemm tabib, kien hemm varjetà ta' persuni esperti li setgħu jenuna biex nippruvaw nifformulaw pjan itinerarju ta' formazzjoni
li jista' jkun validu għal dak iż-żmien. Ngħidilkom biss li minn dak iż-żmien law, ġifieri minn 12 sena ilu law qegħdin fit-tieni reviżjoni tal-kontenuti u tal-metodoloġiji. Bħalissa qegħdin nerġgħu noffru proposta ġdida lill-arajjes tagħna u lill-animaturi, nipprova nispjegalkom ftit kif taħdem is-sistema, b'tali mod li kemm jista' jkun il-proposta tkun taqbel ma' żmien. Jien ippruvajt inqalleb fid-diversi dokumenti tal-Knisja, mhux biss illum issa li qed nagħmel din il-riflessjoni flimkien magħkom, imma anke meta kont qed nibnu ftit flimkien dan l-itinerarju jew dawn l-itinerarji. U tinduna kif id-dokument tal-Knisja jipprova jirrispondi għaż-żmien li fih inkiteb. Interessanti għax pereżempju il-Konċilju Vatikan it-tieni li jsemmi it-tħejja żwieġ f'4 dokumenti, fosthom il-Gaudium et Spes. Interessanti għax jattribwixxi id-dmejr ta' din it-tħejja mhux lill-kappillan, mhux lill-isqifijiet, imma lill-istess ġenituri, lill-istess familja. Interessanti, tibda tinduna ftit meta taqra d-dokumenti x'perċezzjoni kien hemm min-naħa tas-Santa Sede u min-naħa ta' min ħareġ id-dokument tas-sitwazzjoni attwali li kienet qiegħda tiġri fid-dinja. U allura id-dokument kien jipprova jirrispondi għal bżonn għall-esiġenza ta' dak iż-żmien, ta' dakinhar. Allura aħna wkoll ġi nippruvaw nagħmlu din ir-reviżjoni bil-fors ikollok tagħmilha għax l-arajjes minnhom infushom juruk u jgħidulek jekk inti tkun f'kuntatt magħhom illi ċertu kontenuti u ċertu metodoloġiji ma jibqgħux effettivi, ma jibqgħux attwali. Li ġara kien li meta għamilna dan l-itinerarju ippruvajna nagħtu isem. U l-isem li ħriġna bih kien mixja għat-tħejja għaż-żwieġ u għall-ħajja tal-familja. L-idea kienet illi ma nagħmlux kors. Mhux noffru kors, speċi qisu qegħdin nagħtuk issa l-liċenzja biex inti tiżżewweġ u meta tajnik il-liċenzja għaddejt mill-eżami u allura żwieġ tiegħek b'xi mod tajjeb jew ħażin irid tirnexxi mhux hekk. Imma inti dħalt f'mixja. U dan id-diskors ġie konfermat issa mid-dokument li ħareġ mid-dikasteru għadma tal-limtonx l-amment, id-dikasteru tal-lajċi, familja u ħajja u xek. Minn dan id-dikasteru propju l-idea ta' mixja, anzi, l-isem huwa mixjiet itinerari katekumenali. U allura dak li għamilna kien li pruvajna nejnu lill-arajjes tagħna jidħlu f'din l-idea ta' mixja li ma tiqafx ma' żwieġ, anzi, tkompli jew aħjar tibda b'mod differenti malli jamministraw lil xulxin is-sagrament ta' żwieġ. Allura li ġara kien dan li matul is-snin bdejna din l-esperjenza, ippruvajna naħdmuha mhux biss permezz ta' saċerdoti ma' wkoll bil-lajċi. Id-diffikultà kienet li ma' lajċi lil min kif se nippreparawhom. Il-Providenza riedet li jien mis-sena 2004 minn studi li kont għamilt fl-Istitut tal-Formazzjoni marbut mal-Istitut tal-Psikoloġija tal-Gregorjana, kont għamilt kors niftakar fuq il-familja u kien kollu kemm hu biex ngħidlek influenzat mill-idea sistemika li dakinhar kienet għadha bil-mod il-mod dieħla kull ma jmur illum mhux hekk. L-ideat sistemiċi huma popolari ħafna, huma prattikament il-filosofija ta' żmienna u hekk. L-idea sistemika anke fl-istess dokumenti tal-Papa pereżempju tinduna kemm l-ideat sistemiċi huma preżenti. Pereżempju meta l-Papa jgħid li żmien u iktar importanti mill-ispazju. Meta l-Papa jgħid li jisħieħ u iktar importanti mill-parti, mhux għajr jitkellem b'mod sempliċi li jiftijem dwar teoriji iktar profondi, filosofija iktar sistemika. Everything is connected to everything, kien jgħid wieħed mill-fundaturi l-kbar ta' din il-filosofija li huwa Gregory Bateson. Allura li għamilna kien li ippruvajna dan il-kors li kont għamilt l-Italja, ippruvajt nixxerjaħ ma' koppji miż-żewġejn
illi kont niltaqa' magħhom fil-komunitajiet Ewkaristiċi. Il-kelma talla għalija kienet dejjem importanti li naqsama mal-oħrajn kont inħossa dejjem bħala parti mill-Ministeru Saċerdotali tiegħi, bat lil dawn il-koppji u stedintom għal dan il-kors. U dan il-kors għadu jsir sal-ġurnata tal-lum, sintendi, bil-varjetà, bil-aġġornament li hemm bżonn. Għadu jsir kull sena sal-lum. U għalih jattendu diversi koppji miż-żewġin. Allura x'ġara, jiena mort lura inqalleb fl-elenki li kelli sa mis-sena 2004 daw il-persuni li kienu għamlu l-korsijiet sejjaħtilhom jekk jiġux on board f'dan il-proġett li konna qegħdin nagħmlu biex nippruvaw noħolqu dawn il-gruppi fil-parroċċi kollha, għax l-idea kienet li jkunu kemm jista' jkun gruppi żgħar fil-parroċċi kollha, b'tali mod li din l-esperjenza tkun tista' titwettaq minn persuni ftit jew wisq ippreparati. Għal-grazzja talla dawn il-koppji ma naqsux milli jagħtu l-adeżjoni tagħhom. Attwalment għandna madwar bejn 80 u 90 koppja, jiġifieri minn Għawdex kollu, illi għadna niltaqgħu sal-ġurnata mqazza tal-lum, jiġifieri jien niltaqa' magħhom u forsi dan hu s-sigriet illi inħoss li dan hu s-sigriet li jagħti ftit input, enerġija, saħħa boost lil din l-esperjenza. Mhux għax jien, għax jista' jkun ħaddieħor, fil-fatt li jkun ħaddieħor ma nkunx jien. Però kull laqgħa li jissir mal-arajjes fil-weekend, il-laqgħat normalment isiru fil-weekend, tiġi preparata il-koppji kollha flimkien Għawdex nistgħu nagħmluha għax id-dimensjonijiet huma li huma parroċċa kbira ta' Malta, Għawdex, niltaqa' magħhom jien ftit ġranet qabel ma iwettqu din il-laqgħa fil-weekend mal-arajjes u nagħmluha flimkien. U niddiskutuha flimkien. Kull laqgħa. U ħaġa tal-għaġeb li dawn il-koppji animaturi nsejħulhom aħna jilqgħu bil-ferħ, nista' ngħid bil-ferħ u b'entużjażmu speċi dak l-impenn illi għandhom li jiġi jippreparaw għaliex għax huma jħossuha formazzjoni għalihom personali. U dan speċi huwa importanti ħafna għalija stess għax ikun hemm feedback, nitkellmu flimkien dwar diffikultajiet li jkollhom u dan kollu jwassal imbagħad għal dawn ir-reviżjonijiet matul is-snin li qed inkellimkom dwaru. Il-proposta fi ftit kliem, skużawni m'iniex daqshekk organizzat, però niddejjaq nimxi mal-karta, sinċerament. Aħjar nitkellem hekk magħkom u fl-istess ħin niftehmu iżjed naħseb. Il-proposta pratikament tieħu sentejn u niltaqgħu matul dawn is-sentejn darba kull 15-il ġurnata. Il-laqgħa ma ddumx iktar minn sija u kwart, nippruvaw kemm jista' jkun ma ntawlux iktar minn sija u kwart. Fl-ewwel sena nittrattaw aktar temi illi għandhom x'jaqsmu mal-esperjenza tal-fidi, nippruvaw nirkupraw ftit il-ħajja tal-fidi. Imbagħad fit-tieni sena nidħlu iktar fid-dinamika ta' relazzjonijiet. It-tieni sena tkun dejjem iktar esperjenzjali, temi iktar psikoloġiċi illi jolqtu mill-koppja. Anki l-ewwel sena għalkemm fija nittrattaw is-sagramenti pereżempju, però il-kontenuti nippruvaw nippreżentawhom b'mod ħafna esperjenzjali. Jiġifieri it-teoloġija jew l-idejat nippruvaw ninkarnawhom u nikkonkretizzawhom ħafna. Tant illi kultant ikun hemm l-akkuża, niftakar waħda mill-akkużi li kien jagħmilli l-isqof ta' qabli kienet din psikoloġija biss. Imbagħad ħalli għalija biex insomma. Jien għandi idea, għandi teorija u nittama li mhix jerezija, u nekkaw l-isfijiet u għaw in-nunzju, illi meta l-uliet jagħmlu dak li l-ġenituri tagħhom jixtiequ u jridu, m'hemmx għalfejn joqgħod jgħidu kull darba isma' din il-mamja għall-mitilità, isma' din id-dedja għall-imilità. Jien naħseb il-ġenituri xorta jieħdu gost jaraw lil uliedhom jaġixxu jagħmlu tajjeb il-valuri li huma għaddewlhom, anki jekk ma jirreferux kull darba lihom, aħseb wara dak li hemm fuq.
Kemm joqgħod jagħti każ jekk aħniex insemmu lilu direttament jew mhux direttament, l-importanti però l-għajxien tal-valuri. L-għajxien tal-valuri. Issa jekk hija ereżija, ġifieri bad naraw ftit. Hija. Allura dawn is-sentejn prattikament iservu biex aħna nintroduċu lill-arajjes mhux biss żwieġ imma l-esperjenza ta' wara. Illi nippruvaw nipproponu nagħmlu proposta ta' formazzjoni anke wara żwieġ. Issa, kemm tirnexxi u kemm ma tirnexxejx. Din hija storja oħra. Jien nista' ngħid li kien hemm parroċċi fejn ħaduha ħafna bis-serjetà illi il-mixja li bdiet qabel iż-żwieġ komplet anke wara. Nista' nsemmi eżempji, però m'hemmx għalfejn. Għas-sempliċi raġuni li skont u jiena hawnhekk inħoss ħafna pejs fuq il-kuxjenza tiegħi bħala raj ta' diyoċesi. Skont kemm il-persuna, is-saċerdot, il-kappillan iħoss ir-responsabilità. Aħna nafu hux hekk li l-ħaġa il-pjan, il-proġett, l-impenn, meta naħdmu għalih u nistinkaw għalih, jirnexxilna naslu. Jiena lill-kappillan jekk ngħidilhom jiena taġbuni għax jirnexxilkom tiġbru eluf ta' euro, jiġifieri f'tebqatajn biex tagħmlu proġett jew biex tagħmlu xi ħaġa. Nixtieq li nkunu effettivi b'dak il-mod u ħafna iktar fejn tidħol l-esperjenza u l-attività pastorali. Nixtieq għaliex, għax jekk aħna nemmnu fihom verament, u xek, l-esperjenzi pastorali żgur illi naħdmu nistinkaw b'tali mod illi jirnexxu. L-effetti fuq iż-żwiġijiet, jiena waqt li kont qed nisma' il-diskorsi, il-rendikonti ta' tribunali, l-istatistiċi ta' tribunali, ġewwa qalbi kont qed ngħid isma' suppost il-preparazzjoni tħejja żwieġ ittellifkom ftit mix-xogħol tagħkom, suppost. Mhux hekk, suppost jiġifieri jekk ma tiġux redundant imma insomma kważi jiġifieri. Hekk suppost insomma idealment għax ikun hemm ħafna fatturi u fenomeni. Però fil-fatt ma jiġrix hekk, U allura jiena nħoss li l-akkumpanjament huwa bżonn indispensabbli fil-ħajja tal-Knisja, l-akkumpanjament tal-familji. Diversi dokumenti tal-Knisja, il-Familiaris Consortio, l-Amoris Laetitia, u nista' nibqa' sejjer bid-dokumenti l-oħra kollha, anki l-aħħar dokument ta' Ġunju li għadda, itinerari katekumenali per la vita matrimonjale, jinsisti ħafna fuq dal-akkumpanjament. Tant jinsisti fuq l-akkumpanjament illi jaqsam it-tħejjija żwieġ u din laqtitni ħafna xi ħaġa ġdida din li hemm fid-dokument li ma kienx fid-dokumenti ta' qabel. Illi it-tħejja ta' żwieġ, it-tħejja żwieġ tibda saħan sejħilha tħejja remota, tibda miċkunija, tibda mit-tfulija. Tkompli f'dik li sejħilha tħejja prossima għal-ħajja taż-żgħażagħ, l-esperjenza li jagħmlu żgħażagħ fil-parroċċi, l-pastorali maż-żgħażagħ fil-parroċċi. S'intendi ma' din il-pastorali hemm ukoll inkluża it-tħejja żwieġ. It-tħejja żwieġ jiena nqisha bħala parti mill-pastorali ġovanile, bħala parti mill-pastorali għaż-żgħażagħ. Imbagħad interessanti għax fl-istess dokument illi suppost jismu itinerari mixjiet ta' tħejja żwieġ, fl-istess dokument jitkellem mis-sentejn ta' wara żwieġ. Ġifieri ma nistgħu mis-sentejn ta' wara żwieġ, anki dawk għadhom tħejjija għaż-żwieġ. Ħana nafu li għal-merin inħobb ngħid li lilna s-saċerdoti s-seminarju ma jagħmilniex assisin, ma jagħmilniex saċerdoti. Min jagħmlek saċerdoti? Jagħmluk in-nies li tiltaqa' magħhom fl-ewwel sin tas-saċerdozju tiegħek. Is-seminarju x'jagħmel? Jagħtik il-materjal, jagħtik is-siment, jagħtik il-kantuni, jagħtik il-conduit, jagħtik l-affarijiet kollha li għandek bżonn biex tibni d-dar. Imma d-dar tibnija mbagħad meta? Tibnija flimkien man-nies, fl-esperjenz u l-istess fil-ħajja miż-żewġa. L-istess fil-ħajja miż-żewġa. Allura l-akkompanjament li aħna nibqgħu mexjin ma' fit-tul ta' snin ta' żmien inħossu li huwa fundamentali. Allura
jien inħoss li waħda mill-prioritajiet pastorali u intom għamiltu tajtu importanza kbira lill-aspett pastorali tat tribunal. Joġobni ħafna dak id-diskors kemm ta' Papa Franġisku kif ukoll ta' Papa Benedittu 16, dik l-allokuzzjoni famuża li kien għamel dwar it-tħejja żwieġ, dak iċ-ċiklu li hu semma ċiklu importanti ħafna. Papa Benedittu 16 qal iridu nkissru s-cycle illi nuqqas ta' preparazzjoni tajba żwieġ illi mbagħad tisfoċa fi żwieġ li ma jirnexxix u f'sentenza ta' tribunal. Dak iċ-ċiklu rridu nkissruh, kien qal Papa Benedittu. Jiena nħoss li aħna għadna ma kissirniex, u ma kissirniex għalli ma raġuni għax inħoss li fejn tidħol il-preparazzjoni irridu nistinkaw u naħdmu iktar. Nikkonkludi u ma ntawalx iktar billi ngħid li fil-bidu kien hemm reazzjoni negattiva għal korsijiet, għal dan it-tip ta' korsijiet, ħansejħilhom korsijiet għal din it-tip ta' mixja fid-Djoċesi ta' Għawdex, tant li il-kappillani Maltin ġili kienu jċemplu kemm li l-isqof kif ukoll li bħala responsabbli tal-pastorali familjari isma' għandi koppja uċija li qiegħda Malta, tixtieq tiżżewweġ Malta, il-kors u mhux il-kors, il-mixja u mhux il-mixja, eċċetera. Però dawn naqsu. U nista' ngħidilkom li wara l-reżistenza tal-bidu l-esperjenza ġiet aċċettata. Ikun hemm każijiet partikolari, singoli, eċċetera. L-esperjenza però ġiet aċċettata. Li jinħoss illi għadna rridu naħdmu fuqu huwa dan. Inħoss li hemm bżonn ta' iktar ħanidlu hekk coaching tal-koppja individwali. Mhux biss il-kors, il-gruppi żgħar mhumiex kbar. Però mhux biss il-kors li jsir jew il-mixja li ssir mal-grupp, imma hemm bżonn illi ikun hemm kuntatt iktar dirett mal-koppja. Hemmhekk inħoss li għadna neqsin fija, jekk Alla jrid qed nippruvaw fir-reviżjoni li qegħdin nagħmlu naħdmu fuqha anki bl-għajnuna ta' diversi counselors u psikoloġi, għal grazzja t'Alla għandna ħafna żgħażagħ li għandhom degrees kemm fil-psikoloġija kemm fil-counseling illum fid-Djoċesi tagħna f'Għawdex li għandna kuntatt sabiħ ħafna, kuntatt tajjeb ħafna magħhom, u allura nħoss li dawn jistgħu jkunu ta' kontribut flimkien mas-saċerdot, mal-kappillan biex nistgħu ngħinu lil dawn il-koppji fil-mixja u fl-avventura sabiħa tal-familja. Ma semmejtx, ma tkellemx dwar il-problematika li għaddej minna fi żmienna iż-żgħażagħ, però naħseb li m'għandix għalfejn nitkellem fuqha, u kif il-kontenut u l-metodoloġiji ta' din il-mixja jaqbdu propju ma' daw id-diffikultajiet, ma' daw l-issues li jiltaqgħu magħhom, li jaħbtu magħhom iż-żgħażagħ tagħna fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Però dak imbagħad inħalluh għal darb'oħra. Grazzi.